L-Ispeaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia ħabbar l-Is-Simpożju fejn ex-Speakers kienu se jiltaqgħu fis-Sala tal-Parlament bħala parti mill-attivitajiet li jfakkru l-mitt sena anniversarju tal-Parlament Malti kellu jitħassar. Dan wara li numru ta' speakers predeċessuri tiegħu informawh li ma kienu se jattendu. Għaliex fil-pajjiż bħalissa hawn materji aktar urġenti minn ċerimonji ta' dan it-tip. Dan anke fid-dawl tal-mozzjoni ta' sfiduċja li tresqet mill-Partit Nazzjonalista fil-Ministru Edward Zammit Lewis u li fikliem il-Gvern u l-Ispeaker ma kinitx ta' urġenza. Fil-fatt, erba' ex-speakers il-bieraħ kitbu lill-Ispeaker biex jinfurmawh li huma ma kinux ser jieħdu sehem f'dan is-simpożju tal-Ispeakers li kien ser jiġi organizzat nhar it-tlieta. Alfred Bonnici, Lorenz Gonzi, Anton Tabone u Luis Galia kidbu li l-Ispeaker unfurmawh li fiċ-ċirkustanzi attwali li għaddej minnhom il-pajjiż ma jħossux li huwa opportun li l-Parlament jiddedika l-ħin tiegħu fuq ċerimonja bħal din meta l-pajjiż qed jaffaċċja aġenda ta' materji ħafna aktar importanti u urġenti.